Meta ġimagħtejn ilu ħassem fil-programm Disset, il-kap tal-Oppożizzjoni uża eżempju ta' mara li skontun għatawla l-benefiċċji soċjali biex jagħmel punt politiku. Iżda kuntattjat mill-Ministru tal-Familja u Solidarjetà Soċjali bilan li l-każ ikun investigat u jekk jirriżulta li sar ħażin ikun indirizzat, Simon Busuttil ġie jaqgħu jqum. Fil-programm Disset fejn għal sieħa kien negattiv dwar Malta u l-Gvern, Busuttil iddikjara hekk. Illek xi weġġani iżjed. Dalodu jienu ġejjaw iċempilli xi ħadd qalli single mother bi 3 tfal, wieħed minnhom bl-awtiżmu, single mother bi 3 tfal, wieħed minnhom bl-awtiżmu kellha benefiċċju ta' 600 euro fix-xahar. Għatawula għal 370 euro. Mela inti għandek gvern illi qiegħed jereq fil-korruzzjoni, imma single mother bi 3 tfal wieħed minnhom fl-awtiżmu minn 600 niżżil għal 370 dik tweġġanin. Jirriżulta li kif sar jaf b'din l-allegazzjoni ftit tal-jiem wara, il-Ministru Michael Farrugia kiteb lil Simon Busuttil bil-ħsieb ikun li jara jekk hemm xi azzjoni x'tittieħed. Aziz kap tal-Oppożizzjoni, kiteb Farrugia, inġibdit li l-attenzjoni li inti semmejt każ ta' persuna li tnaqsula xi benefiċċji bla raġuni. Napprezza jekk tagħtini d-dettalji ħalli nivverifika l-każ. Bilan li jkun ċert li l-email wasal, dan intbagħat fuq email ta' Simon Busuttil fil-Partit Nazzjonalista u fil-Parlament. Iżda dwar dan il-każ li tant weġġaw Busuttil ma weġibx, anki jekk mill-email tal-Ministru għaddew 9 ijiem. Biex hekk tnislu dubju wkoll dwar kemm kien minnu dak li kien qed jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni.